Ħass u Basal ikkantaw Commune Airways fuq kliem u mużika ta' Rita Paċ. Forsi x-xemx qed tagħmel minna barbecue u tixwi lil-kull midneb anki niedem u minnu. Kulħadd tajjin kulħadd, aħna l-koll u anki jien. U kulur wieħed xabeb qiegħed nara kull imkien. Ġebel abjad imdardar, is-sema qed farfar fuq rasna l-burdati bħal ġobon tal-ħak. Ħallaċ il-ħasma l-basal qalu u kieku stess il-binji twalu u billi tisqol ftit tagħmel xaġa bissa trid għax dik l-allerġija l-birli għalija tista' tixtri l-hawn il-flus. Tħabbix rasek hawn il-flus, toħroġ tgerger hawn il-flus, mhux ġobut imma hawn il-flus, mhux ġobut imma hawn il-flus. Ħallina minnek tkompli xgergera ta' ftit, issa għażiżtu l-leli tgħidu tajt li kull attit. Għarandek bżonn tmur għat-tabib ħadderri u tkun ferħan, għandek minn kollox tnissem ftit kun pożittiv kemm id-baħnan. Nisolu n-natas waqt li nħolli l-qratas tal-vitamina ċeb id-dikka u nixbet il-ventolin. Ħallaċ il-ħasma l-basal qalu u kieku stess il-binji twalu u billi tisqol ftit tagħmel xaġa bissa trid għax dik l-allerġija l-birli għalija tista' tixtri l-hawn il-flus. Tħabbix rasek hawn il-flus, kollox tixtri l-hawn il-flus, kolli dejn imma hawn il-flus, mhux ġobut imma hawn il-flus. Ir-rassa l-posta ta' fasfuri u ma nistax nitmattar għaliex post fejn nimraħ ma baqax. Kulħadd qed jiġi ħala biebu minn kulħadd. Tikdem insienek biex ma tkunx iġġudikat. Ħriġna l-għalja u kien hemm wieħed ibbejjeb sigaret. Lonġi darba il-milment hemm misqas kelma ġiet ma met. M'għandix naraf differenza, l-arja xorta mhix fl-essenza. Qed ibbejjeb la marrit itħoħen u trovi. Il-ħasma l-basal qalu għax kieku stess il-binji twalu u billi tisqol ftit tagħmel xaġa bissa trid għax dik l-allerġija l-birli